Samir Almiri, Libjan ta' 37 sena li huwa suspettat qattil ta' Victor McKean li nstab mejjed f'appartament f'Santa Lucia fi 17 ta' Marzu li għadda, mistenni jiġi estradit lejn Malta fil-jiem li ġejjin. One News insaf pożizzjoni li żvela din l-informazzjoni esklusiva wara li saru l-arranġamenti meħtieġa biex il-Libjan jinġab f'Malta mill-Marokk. Is-suspettat fil-qtil tar-raġel ta' 62 sena kien mar il-Marokk ftit jiem qabel instab il-kadavru ta' McKean f'Misraħ Dorel f'Santa Lucia. Il-Libjan kien jgħix ma' McKean fl-appartament. Huwa mistenni jiġi f'pajjiżna b'titjira minn Casablanca fejn imbagħad jibda jaffaċċja proċeduri fil-Qorti Maltija. Almiri mhux l-ewwel darba li kien xellef difreħ mal-ġustizzja. Fl-2015 huwa kien tressa l-qorti akkużat li prova jisraq basket ta' mara viċin il-bajja tal-Balluta. Sentejn ilu Samir Almiri kien weħel xarejn ħabs wara li kien neżal qalsiet waqt li kien fl-awla quddiem il-Maġistrat Audrey Demicoli. Intant f'dik deskritta bħala xena mill-iktar makabra, il-kadavru ta' McKean kien stab fil-banju mgeżwer minn rasu sa saqajh ġobor s-suwed. Nifmu li l-ġisem tal-persuna kien ilu bla ħajja l-madwar 4 ijiem. Is-sejba tal-kadavru kienet saret wara l-ġirien ta' McKean irrapportaw in-nuqqas tal-persuna hekk kif kienu ilhom ma jarawh. Dan fil-waqt li mal-pulizija rrapportaw ukoll rieħa tinten ħirġa mill-appartament. Minn hemmhekk il-pulizija flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kienu marru fuq il-post fejn sabu l-ġisem fi stat ta' dekompożizzjoni. McKean kien dama xi jiem biex ġie identifikat bħala l-vittma. Il-pulizija kienet qalet li wara li ttieħdu t-testijiet tad-DNA tal-qraba ta' McKean u tqablu mat-testijiet tad-DNA li ttieħdu mill-kadavru, ġie konfermat li l-vittma li nqatel brutalment huwa Victor McKean. Mill-awtopsja kien irriżulta li McKean inqatel wara li miet f'gat u qala daqqiet f'rasu. F'Awwissu tal-2017 McKean kien ħelsa ħafif wara li kien ġie attakkat b'sekkina u sofra ġrieħi gravi waqt argument fl-appartament fejn instab maqtul. McKean kien tressa wkoll l-qorti wara li kien sawwad binjama u qatel ferħ ta' qattus għax kien der mitluq. Huwa kien ġie arrestat wara li tefa' l-ferħ ta' qattus ta' 5 ġimgħat barra fit-triq.